Inti u nieżel minn bir id-deb lejn ir-raħal ta' Biżebbuġa, fuq il-lemin tiegħek għandek tara s-sit storiku magħruf bħala Għar Dalam. Dan is-sit illum tieħu ħsiebu l-Aġenzija tal-Gvern Heritage Malta. F'dan il-filmat qasir se nippruvaw niskopru flimkien l-importanza li għandu dan is-sit ta' Għar Dalam għall-istorja tal-Gżejjer Maltin. Se naraw kif ġewwa Għar Dalam sibna prova li l-Gżejjer Maltin xi darba kienu maqudin man-naħat t'isfel ta' Sqallija. Se naraw ukoll kif ġewwa dan l-għar marru joqogħdu uħud mill-ewwel nies li ġew Malta minn Sqallija. Meta nitkellmu fuq Għar Dalam u l-fdalijiet li sibna fih, qegħdin nitkellmu dejjem fuq il-preistorja. Fil-preistorja, il-bniedem ma kienx jikteb. Allura, biex insiru nafu iktar fuq dawn iż-żminijiet, ikollna bżonn l-għajnuna tal-arkeoloġi. Żewġ arkeoloġi li għamlu skavi, jiġifieri ħaffru ġewwa Għar Dalam biex imbagħad setgħu jgħalmuna dwaru, kienu Temi Żammit u Arturo Issell. Is-sit storiku ta' Għar Dalam huwa maqsum f'żewġ taqsimiet prinċipali. Insibu l-ewwel nett il-Mużew ta' Għar Dalam, imbagħad iktar l-isfel insibu l-għar innifsu. L-ewwel nagħtu daqqatajn lejn il-mużew. Kif tidħol fuq ix-xellug hemm sala li fiha hemm spjegat kif ifforma l-għar. Kif ukoll kif xi annimali evolvew, jiġifieri adattaw ruħhom għall-ambjent li kien qed jinbidel. Kif toħroġ minn din is-sala mbagħad, issib is-sala l-oħra li fiha tista' tara kwantità kbira ta' fossili. X'inhuma fossili? L-arkeoloġi jgħalmuna kif l-ilmijiet kaxkru magħhom kull ma sabu qudiemhom, fosthom annimali bħaċ-ċrief, il-junfanti u ippopotami. L-għadam ta' dawn l-annimali baqa' hemm mitfun għal eluf ta' snin, sakemm ġew skavati mill-arkeoloġi. Għalhekk nistgħu ngħidu li fossili huma għadam ġebli, jew għadam miksi bil-ġebel. Insemmu xi annimali li sibna fossili tagħhom meta ħaffirna u skavajna ġewwa Għar Dalam. Sibna fost l-oħrajn fdalijiet ta' ċrief. Dan l-iskeletru ta' ċerva li jinsab fil-vetrini tan-nofs fil-Mużew ta' Għar Dalam ma nstabx ġewwa Għar Dalam. Ġibnieh minn pajjiż barra minn Malta. L-organizzaturi tal-Mużew ta' Għar Dalam għamlu ħalwiri biex juruna kif ikun skeletru sħiħ ta' ċerva, annimal li darba kien jgħix fuq il-Gżejjer Maltin. Il-fossili ta' ċrief li sibna f'Għar Dalam nistgħu narawhom fil-vetrini tal-ġnub tal-mużew. Sibna wkoll fdalijiet tal-iljunfanti. Infakru li dan l-iskeletru sħiħ ġibnieh minn barra minn Malta. Imma mbagħad fil-vetrini tal-ġnub insibu l-fossili tal-iljunfanti li sibna meta ħaffirna ġewwa Għar Dalam.
Annimal ieħor li tiegħu sibna f'Dalijiet f'Ardalam huwa l-ippopotamu. Insemmu wkoll il-fossili tal-orsijiet. Bħalma tafu, illum, annimali kbar bħalma huma l-iljufanti, l-ippopotami, iċ-ċrief u l-orsijiet, qatt mu se jirnexxilhom jgħixu fi stat salvaġġ f'Malta, għax ma jsibux biżejjed xieklu u għalhekk imutu. Imma bosta snin ilu, fi żmien Neolitiku, Malta kienet maquda man-naħa t'isfel ta' Sqallija permezz ta' pontijiet naturali. Dawn l-annimali allura setgħu jiġu hawn min-naħa t'isfel tal-Ewropa u jerġgħu lura kif jidrilhom huma. Dejjem ifittxu artijiet fertili li jipprovdulhom ikel u xorb biżżejjed biex setgħu jibqgħu ħajjin. Allura nistgħu ngħidu li l-fdalijiet forma ta' fossili li sibna ġewwa Ardalam huma prova li fil-passat Malta kienet maquda man-naħa t'isfel tal-Ewropa. Ġewwa Ardalam għexu uħud mill-ewwel nies li waslu Malta minn Sqallija. Fil-fatt, ġewwa dan l-ar, l-arkeoloġi sabu bċejjeċ ta' żniet, żbandoli, fuħħar u ornamenti personali. Meta tidħol fl-ar, għadek tista' tara kif u fejn sar it-tħaffir mill-arkeoloġi. Biċċiet mill-art tal-ar tħallew parzjalment imħaffrin apposta biex juruna kif saru dawn l-iskavi. Meta tidħol fl-ar, jolqtuk bħal qishom xemat imdendlin mis-saqaf tal-ar u oħrajn qishom ħerġin mill-art. Tas-saqaf ngħidulhom stalaktiti. Tal-art ngħidulhom stalagmiti. Kif jiffurmaw ruhom l-istalaktiti u l-istalagmiti? L-ilma li qattar ġewwa l-ar iħalli warajh mis-soqfa u fl-art frak irqiq tat-trab tal-ġir. Ftit ftit u biż-żmien dawn isiru qishom xemat. Mela, kif rajna, Ardalam hu sit ta' importanza kbira li jurina mhux biss li Malta mhux minn dejjem kienet gżira, imma itina wkoll ħiel tal-annimali li kienu jgħixu Malta fi żminijiet imbeda.